x'qed iżomm lill-awtoritajiet u lill-istituzzjonijiet milli jarfu formalment illi rċevew it-talbiet għal maħfra presidenzjali tal-aħwa George u Alfred De Giorgio. Din hi l-mistoqsija li għamel l-avukat William Kuxkiri għan-nom tal-aħwa De Giorgio, akkużati bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, e kif fi stqarrija spjega kif minkejja li huma qalu li lesti jagħtu l-informazzjoni kollha brabta mal-akkużi miġjuba kontrihom u delitti oħrajn li seħħu fil-passat kif ukoll illi għandhom informazzjoni diretta u mhux għajdut sal-lum ġimgħat wara għadhom ma semgħu xejn dwar it-talbiet tagħhom. Fl-istqarrija ntqali li l-aħwa lesti jgħidu l-verità kollha iżda staqsew x'qed iżomm lill-awtoritajiet u lill-istituzzjonijiet milli jqisu it-talbiet tagħhom bl-għaġla meħtieġa fil-waqt li staqsew għalli ma raġuni il-proklama ta' Melvin Thoma ingħatat fi żmien qasir u tagħhom s'issa għadhom ma semgħu xejn. Preferenza ċara l-maħfra presidenzjali ingħatat lil Vince Muscat, l-aħwa De Giorgio jistaqsu għaliex l-istat jippreferi jikkunsidra illi jagħti proklama lil xi ħadd illi għandu informazzjoni li ġab minn terzi minflok lil persuni li għandhom l-informazzjoni diretta. Dan fil-waqt li saħħu jekk jistax ikun il-każ illi l-awtoritajiet, l-istituzzjonijiet u l-istat ma jridux illi jikkonsidraw it-talbit tagħhom bil-mod kontemplat mill-liġi peress li saħħu li l-informazzjoni illi għandhom għandha twassal fil-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia fost oħrajn għal mandant illi kien Ministru tal-Gvern u għalhekk jeżisti konflitt ta' interess serju f'min skont il-liġi għandu jagħti r-rakkomandazzjoni tiegħu dwar it-talbiet magħmula minnhom, kif ukoll illi għandhom informazzjoni li allegatament torbot Ministru preżenti fil-kabinett ta' Roberta Bela f'każ kriminali serju ieħor. Għal-stant saħħu jekk verament il-gvern ta' Roberta Bela jrid isir jaf il-verità kollha fil-waqt li insistow f'liema stat demokratiku jkun hemm dawn it-tip ta' talbiet fuq informazzjoni bħal din u jiġu kompletament injorati u mhux imwieġba.